Il-Kunsill Reġjonali tan-Nofsinhar ħabbar li qed jorganizza sensiela ta' sessjonijiet tal-arti għall-anzjani residenti fil-lokalitajiet li għaw taħt ir-reġun bl-isem ta' Art for Active Aging. L-għan ta' dawn l-attivitajiet huwa li jippromuovi l-kultura lokali tal-irħula fir-reġun u dak kollu li jsawwara. Dawn l-attivitajiet soċjokulturali huma koordinati mill-artist Ryan Gallia. Is-sessjonijiet qed isiru fil-lokalitajiet ta' Witilajn, Iż-Żejtun, Birzebbuġa u Ħalqormi. Anzjana li qed tattendi għal dawn is-sessjonijiet qaltilna kemm kienet sorpriża liha meta saret taf bid-diversità ta' attivitajiet li qed isiru fosthom line dancing, tpinġija, ikel u bosta aktar. Hija ringrazzjat l-għalliema u l-carers kollha għad-dedikazzjoni tagħhom. Għalt li issa bdejna, konni kienu ilhom għalt li għandna l-craft, għandna line dancing, u ħadd pjaċir u bdejt niġi. U vera ħajt inbidlet. Il-welcome li għamlu huma vera nice. Il-Ministru responsabbli għall-anzjanità attiva Ġo Etienne Abela, akkumpanjat mis-Segretarju Parlamentari għall-Gvern Lokali Alison Serraffaċivelli, żaru ċ-ċentru ta' Ħalqormi fejn segwew l-anzjani jipprattikaw l-arti u anke iltaqgħu magħhom. Min-naħa tiegħu il-President tal-Kunsill Reġjonali tan-Nofsinhar, Jasmine Aquilina, esprima sodisfazzjon tiegħu għal fatt li r-rispons għal dawn l-attivitajiet kien pożittiv u wastqar li l-Kunsill Reġjonali se jkompli bil-ħidma tiegħu favur l-anzjani u sabiex ikompli jimminimizza il-problema tas-solitudni fost l-istess anzjani.